Il-ħakna l-quċċata għawdex bħalissa qed ifur bit-turisti Maltin u barranin. Kliem il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Awċija Turiżmu Joe Muscat li f'kummenti ma' One News fisser l-andament pożittiv li jġibu magħhom il-jiem sajfin ta' Santa Maria. Andament li jirrifletti l-qagħda ekonomika stupenda f'pajjiżna, tant li kif sostna Muscat, l-istabbilimenti Awċin qed joperaw sal-massimu tal-okkupanza tagħhom. Il-volum allura l-istabbilimenti turistiċi Awċin ikunu jistennew għaliex ikun qiegħed iġġenera dik l-attività ekonomika li tkun tant mistennija u mixtieqa minn dawn l-operaturi. Huwa perjodu li huwa importanti għas-settur turistiku Awċi, iżda mhux għas-settur turistiku Awċi biss, imma wkoll għall-gżira b'mod ġenerali għaliex dan in-numru ta' nies li jkollna fostna ikun qegħdin nidawru diversi sezzjonijiet oħra tal-ekonomija tal-gżira Awċija. Iżda b'differenza mill-passat riċenti l-ekonomija Awċija fl-aħħar tliet snin ilha titjieb minn sena l-oħra biex illum m'għadix tiddependi fuq il-jiem ta' Santa Maria biss. Dan ikkonfermah Joe Muscat illi spjega kif it-turiżmu f'Għawdex għaddej bl-istess ritmu rekord bħal dak f'Malta, inkluż fix-xhur tax-xitwa. Fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena fil-fatt l-inkriż li kellu Għawdex fit-turiżmu barrani b'mod speċjali kien ta' fil-fuq minn 20%. U dan huwa ta' awgurju tajjeb u l-perjodu ta' Santa Maria se jkompli jgħin ma' dawn il-ġemgħat u x-xhur li għaddew biex din iż-żieda tkompli tiġi sostnuta u allura nagħlqu s-sena 2016 ukoll fuq livelli tajbin bħalma kienet is-sena l-oħra u wkoll naqsu il-minimum bed night li kellna l-2015. Dan ikompli konferma kemm it-tkabbir ekonomiku bla President qed jilħaq lil kulħadd. Tkabbir li kif sostna l-Prim-Ministru wassal għall-ħolqien ta' middle class ġdida li taħsa il-frott ta' gvern li jipremja il-bżulija.